Il-ħadd filgħodu l-bajja tal-armir sebħet b'xena differenti minn tas-soltu. Dan mingħajr żgombru ta' umbrelel u deckchairs tal-operaturi. Dan ġara wara operazzjoni mill-awtoritajiet flimkien mal-pulizija fil-ġurnata ta' qabel fejn neħħew parti kbira minnhom u ħallew armat biss in-naħa ta' wara tal-bajja. Din id-deċiżjoni tlaqet tajjeb mill-pubbliku li ħal opportunità li jgawdi din il-bajja kif kien ilu ma jara snin. Laqas kont sa timxi qabel hawn, anki hemm barra, kull imkien imwejjed u. Saħjaru, anke jkollok it-tfal u hekk. Għalija ħjar. Għamlu sewu, mela resi ġifiri ma t-frejta u għatħawlom il-taħt. Mġvera rajdu xħagġintu. Mġvera, nasab edeja tajba. Ma naqbilx li jintramaw id-deckchairs fil-ħodu kmieni u kull min jiġi bl-umbrella tiegħu ma jsibx post fuq il-bajja, naqbel magħha 100%. Ħafna x'qabel kienu jieħdu kull imkien kollu ġifieri u laqas kont tista' tgħaddi ġifieri jiġu kmieni kull imkien pakkjata u ġifieri għamlu tagħhom umbrella. Mela il-bajja l-kulħadd laħal taxxi. Nimmaġina li l-bajja l-kulħadd qiegħda. Iżda kif jgħidu, mid-bniedem mitfema. Minkejja li jidher li hemm bil fost il-pubbliku dwar it-tneħħija tal-mijiet ta' deckchairs u umbrelel mill-parti ta' quddiem tal-bajja, hemm min jixtieq iżjed bilanċ bħalma kien isir fil-passat u jkollu l-għażla. Kulħadd għandu dritt ukoll li jiġi jarma bl-umbrella tiegħu u kulħadd għandu dritt ukoll li jikri umbrella u tarma fejn tixtieq inti mhux hekk. Ilma min jiġi u jixtieq jikri żewġ deckchairs u jpoġġihom f'parti vojta tal-bajja, daqs li kieku ġabhom miegħu mid-dar. Ma nara xejn ħażin fiha. Din l-operazzjoni saret wara nitlaqgħu l-ilmenti tal-pubbliku li gerger dwar in-nuqqas ta' aċċessibilità għall-bajja għal dawk li ma jażlux li jħallsu għas-servizzi tal-operaturi. Operazzjoni li bagħtet messaġġ qawwi lill-operaturi oħra f'bajjiet differenti sabiex iżommu mar-regoli u ma jabbużawx mill-bajjiet Maltin.